Insellmilkom. Illum l-14 ta' Mejju, il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Nerew u Sana Kille, it-tnejn martri. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija minn Dundi l-Inbuġija li ġie ordinat saċerdot 9 snin ilu. Ġesu magħna jimxi pass pass, bl-istess mod kif mexa mal-Apostli. Kif jgħidilna l-Evanġelju tal-lum huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu li kellu jkompli jgħallem lid-dixxipli u jwassalhom għall-verità sħiħa. Spirtu Santu dawwar lil moħħna, kebbes lil qalbna u wejna fil-mixja tagħna wara Ġesu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Kuti, ejjew narfu ħtijietna. Ħa niċċelebraw tajjeb il-misteru tal-imħabba ta' Alla għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li nadnibt ħafna bil-issib, bil-kliem, bl-amin, u billi ħallejt mirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ejjew l-aħwiżis nofru lill-Quddiesa għal popli fil-Lvant Nofsani, għal ħutna l-komunitajiet Lut u Palestinjani biex Alla jiżra fihom il-tama, il-fraternità, l-imħabba u jitfi n-nar tal-mibeda u r-rabja. Nitolbu. Atina mulej li kif taħt il-velu tal-misteru qegħdin nagħmlu bil-ferħ it-tifkira solenni tal-qawmin ta' ibnek għall-ħajja, hekk ukoll fit-tieni miġġija tiegħu ikun jistoqilna lena mal-qaddisin tiegħek, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa' Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-iktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf f'nofs Areopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-iktar reliġjużi. Jien għaddej u nħares lejn iġbijat Quddiesa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar li kien hemm kitba fuqu lil Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha u li jussit is-sema u l-art ma joqgħodx fit-tempji maħduma bl-idejn. Anqas ma nqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet satru fl-art
fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lil Alla u forsi jħossu bidejhom u jsibuh. U tassew, u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna. U kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ id-deheb jew il-fidda jew il-ħaġar. Qisu xbija ġejja minn senat u moħħi bniedem. Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax huwa għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħatru hu. U ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Ma li semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom bdew jitku, iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issibħu miegħu u għemnu. Fost dawn kien hemm ukoll Djonisju ta' Arjopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej, eroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responserjali ngħidu flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Ismewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mismewwiet, faħruh flora smewwiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Ngħidu flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru l-isem il-mulej. Ngħidu flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għall-ħbiebu kollha, għall-ulied Iżrael u l-poplu għażiż tiegħu. Ngħidu flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqa' li ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma għalissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwasslilkom il-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Żgur l-aħweżis li ninġibdu lura jew nitnafru jekk xi ħadd jiġi fuqna u jgħidilna
li għandi l-verità kollha. U forsi ngħidu dan min jaħseb li hu. U din ngħidu għaliex ngħixu f'kultura fejn il-verità m'għadix aktar importanti. Illum nsejħu dan iż-żmien, pereżempju, żmien tal-post-verità. Li jmexxi l-bniedem illum ħafna drabi mhuwiex il-verità, imma l-kurżità, l-opinjoni u s-suspett. Għasbu ftit allura kemm iħallu impatti il-programmi televiżivi li huma mimlija b'xejn ħlief kurżità, gossip. U iktar minn hekk, iktar mill-gossip, inissel is-suspett. Illum għadna ma nafdaw lil ħadd. Saħansitra suspettużi minn min jigwidana fil-ħajja tagħna. Suspettużi sirna mit-tobba, mill-avukati, mill-periti, mill-politiċi, mill-ġurnalisti u saħansitra anke mis-saċerdoti. U allura f'dan l-ambjent ta' kriżi ta' verità, x'għandha tkun ir-risposta tagħna l-insara? Tiġini f'moħħi frażi li tgħid il-ħassiba Ludija Simone Weil li tgħid li niksbu l-akbar doni aħna fil-ħajja meta nistennuhom. U allura id-don tal-verità huwa don li aħna l-aħweżiż hemm bżonn nistennuh. Tiġini dik l-immaġni mill-isbaħ ta' Marija Santissima mal-Apostli fiċ-ċenaklu li din propju jistennew il-verità kollha lill-Ispiritu Santu. Spiritwalità ta' verità hija spiritwalità allura li mhix kuntenta bit-tentufiet, bil-kurżità, imma hija spiritwalità li lesta tieqaf, tiskot u tħares lejn l-għajnejn u lejn il-qlub ta' xulxin. Lesta komunità li titlob flimkien bħall-ewwel komunità fiċ-ċenaklu. U allura nistedinkom biex nerġgħu nieħdu l-gost niskopru minn ġdid il-verità li mhix biss rapportaġġ ta' fatti. Il-verità mhijiex l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Il-verità hija li aħna nkunu flimkien, nistennew lil Alla. Ikonna ċans u l-ħin li flimkien wiċċ ma' wiċċ nistennew il-wiċċ tal-mulej. U għaldaqstant, jekk ejjew nitolbu l-grazzja lil Alla llum, aħna nistennew it-tielet persuna tat-Trinità li aħna innaqsu ftit mill-kurżità, mill-gossip u nerġgħu mill-ġdid nixxenqu għall-verità, għall-persuna sħiħa, għall-persuna tal-mulej li bħalissa aħna flimkien qegħdin ngħixuh. U għalhekk l-aħwiżi sejjew issa nagħmlu ftit mument ta' skiet u ressaq dak li verament lilek qed itaqqallek il-qalbek. Ressaqlu l-verità tiegħek lill-mulej mingħajr biża' jew inibizzjoni. Dak kollu li hemm ġo fik ippreżentaħulu. U dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġih tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu. Inti ressaqtna lejk u tajtna sem in-natura tiegħek, Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu il-verità tiegħek li int għarraftna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf. U reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. U għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid, imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli. Jinġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis, tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm tas-Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati. Ħal-ħobż ratt il-ħaj qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi. Reġa' ratt il-ħaj. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, insannu bil-ferħ il-qaamin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja, il-kalċ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa, Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli
u l-qaddisin kollha li għex fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubitna, bħalma naffru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarisnejn nubitna, iżda ħarisnejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Kristu l-xoxt tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla. Dan u li jneħħi kull dnub tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saq tiegħi, iżdej b'kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej, biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajja lil Alla. Nofru dan ir-Rużarju mqaddes l-ħweżiż għas-slim fid-dinja, għar-rikonċiljazzjoni fil-familji u għas-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw li kontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wied. Sirna li inti fis-smewied, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid fis-semek da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffilna dubietna bħalma naflu mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlesna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dunubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Sirna li jinti fis-smewid, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int fis-semek da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma naflu mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twiet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dunubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw, nikkontemplaw it-tielet misterju minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Sirna li jinti fis-smewid, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int fis-semek da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma naflu mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum magħtina llum, aħfilna dubietna bħalma naħflu mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna,
għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnobietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw li kontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-semek da fl-art. U bżeta kuljum matina llum, aħfirna dbietna bħalma naflu mnuħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birk int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnobietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nikku nofqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa u tal-Isqof tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-semek da fl-art. U bżeta kuljum matina llum, aħfirna dbietna bħalma nafru mnuħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fis-sliem. Amen. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fis-sliem. Amen. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fis-sliem. Amen.
mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu qattar btana, missier eternalla, ħenna lina, iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żżed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tori ta' David, itlob għalina, tori ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tas-saċerdoti, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. għaffrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfaw bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna,
Nitolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Dundil Inbuġija. Nhar is-Sibt li ġej, 15 ta' Mejju, il-Knisja f'Malta se jkollha żewġ djakni ġodda. Il-Quddiesa tal-Ordinazzjoni Djakonali immexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqof se tixxandar fid-9:30 fuq tvm2 knisja.mt u newsbook.com.mt. Matul din il-ġimgħa inżommu lil dawn iż-żewġ seminaristi fit-talb tagħna.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Insemmilkom.